Insellmilkom illum il-ħamis 28 ta' Mejju. Nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u t-talba tar-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Nitolbu illum għal koppji miż-żewġa biex ikunu hemm għal xulxin u jħobbu lil xulxin anke fl-isfidi li dan iż-żmien partikolari jġib miegħu. Nitolbu biex mejjunin bil-qawwa tal-Ispirtu Santu flimkien jaffrontaw kull diffikultà li jkollhom u jpoġġu lil Alla fiċ-ċentru taż-żwieġ tagħhom. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin fin-novena li twassalna għalejt il-50, novena isimha magħha huma 9 tiem ta' tħejjija. Ejjew nitolbu id-don tal-Ispirtu Quddies tal-Mulej li jsawwab fi qlubna l-imħabba ta' Alla. U fil-bidu ta' din il-Quddiesa nitolbu maħfra ta' kemm il-darba il-qlub tagħna kienu meluba minn spiritu ta' rabja, ta' għejra, tal-miżerja tagħna l-bnedmin. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej li l-Ispirtu Quddies tiegħek isawwa fuqna b'qawwa kbira d-doni tiegħu. U jagħmel li nkunu dejjem noġbuk u ngħixu skont ir-rieda tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien billi l-Fizzjal rid jaf sewwa biex il-Lut kienu qegħdin jakkużaw lil Pawlu, l-għada ħallu mill-irbit u ordna li jiltaqgħu l-qassisin il-kbar u s-Sinedrju kollu. Imbagħad bagħat iġib lil Pawlu u resqu qudiemhom. Issa Pawlu kien jaf li xi wħud kienu min-naħa tas-Saduċej u oħrajn min-naħa tal-Fariżej, għalhekk għajjat fis-Sinedrju. Ħuti, jien Fariżew u bin il-Fariżej u għalhekk li qiegħed isir ħaq minni minħabba t-tama fil-qawmien minn bejn l-imwiet. Kif qalek għamet tilwima bejn il-Fariżej u s-Saduċej u l-ġimgħa nqasmet. Għax is-Saduċej jgħidu li la hemm qawmien minn bejn l-imwiet, la anġli u lanqas spirti, waqt il-Fariżej jistqarru dan kollu. Imbagħad qam storbju kbir, xi kittieba tan-naħa tal-Fariżej għamu u bdew joħduha bil-qawwa kollha mal-oħrajn u jgħidu aħna ma nsibu xejn ħażin f'dan il-bniedem, min jaf kellmux xi spirtu jew anġlu. It-tilwim aktar kiber u għalhekk il-Fizzjal billi beża li se jterqsu lil Pawlu ordna lis-soldati jinżlu jaħtfuh minn nofshom u jaħduh il-fortizza. Fil-lejl ta' wara il-mulej derlu u qallu għamel il-qalb kif tajt xhieda għalija f'Ġerusalemm, hekk ukoll jeħtieġ li tagħti xhieda f'Ruma. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. San responsorjali ngħidu flimkien, ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jienet lil-mulej int Sidi. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi,
inti żżomm f'idejk xortija flimkien. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Imbirek lil-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek flimkien. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet, għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar flimkien. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Int tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm laxqa għal dejjem flemintek flimkien. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Ħajkunu l-koll ħaġa waħda, kif inti fija missier u jiena fik, biex hekk id-dinja temmen li int batni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema, talab u qal: Minix nitlob għal dawn biss, imma wkoll għal dawk li qed jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-koll ħaġa waħda. Kif inti fija missier u jiena fik, ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina, biex hekk id-dinja temmen li inti bagħtni. Il-glorja li int tajt lili, jiena tajta lilhom, biex ikunu ħaġa waħda bħalma aħna ħaġa waħda. Jiena fihom u inti fija, biex isiru ħaġa waħda għal kollox. Ħalli d-dinja taraf li inti bagħtni u li ħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Missier, irrid li dawk li tajtni ikunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien, biex jaraw il-glorja tiegħi. Il-glorja li tajtni int, għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġust, tassew li d-dinja ma għarfitekx, imma jien għaraftek, u dawn għarfu li inti bagħtni. U jiena għarrafthom ismek u għad narrafulhom iżjed, biex l-imħabba li biha ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Il-kelma tal-mulej. Din is-silta mill-kapitlu 17 ta' San Ġwan hija silta għażiża għaliex huwa l-mument meta Ġesu f'ħames ix-xirka jitlob għalina. Fil-fatt fil-bidu ta' din is-silta il-kelma tiegħu hija ċara ħafna. Minix nitlob għal dawn biss, dawn huma dawk li hemm madwaru, li fuqhom kien tanu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. U dawn huma aħna li jemminna fih bis-saħħa tal-kelma tal-apostli li għaddiet minn apostlu għal komunità, mill-komunitajiet waslet għandna. U x'jitlob meta jitlob fuqna Ġesu u għalina? Jitlob id-don tal-għaqda. U għaqda mhix kosmetika, mhux ta' parsi, imma għaqda li tanti qawwija li bħalma
hemm laqda fil-ħajja ta' Alla stess. Kif inti fija missier u jiena fik, hekk ikunu huma wkoll ħaġa waħda fina. Meta aħna nħarsu lejn dak li għamilna aħna f'dawn l-aħħar 2000 sena, nifhmu kemm għamilna bil-maqlub, kemm firdiet fostna sal-ġurnata mqazza tal-lum. U Ġesu jgħid biex hekk id-dinja temmen li inti bagħtni, l-għaqda ta' bejnietna huwa l-mezz kif id-dinja se tifhem li hu bagħtu. Xi sentejn ilu kelli il-grazzja kbira li nagħmmet żewġ tfajliet li kienu minn pajjiż imbiet. U qabel il-magħmudija li saret fil-vġieli tal-Għid, staqsejthom f'kollokju personali kif iltaqgħu ma' Ġesu għax kienu trabbew f'ambjent fejn mhuwiex ambjent nisrani. U qalu li kienu ltaqgħu ma' Ġesu billi iltaqgħu ma' grupp ta' xebbiet li kienu jgħixu il-ħajja nisranija flimkien u ntlaqtu bl-imħabba li kien hemm bejniethom. Ma jfissirx kollox kien perfett. Imma kien hemm din ir-rieda, din il-volontà li wieħed jaħdem għall-imħabba ta' bejnietna, għall-għaqda, għall-unità. U din il-ħaġa lil daw iż-żewġ tfajliet attirathom lejn Ġesu. Minħabba l-kuntatti li kellhom ma' daw it-tfajliet insara ġew ippersegwitati u kellhom joħarbu minn pajjiżhom. U waslu Malta u talbu li jkunu nsara, li jitgħamdu. U hemmhekk jiena rajt isseħħ il-kelma ta' Ġesu, l-għaqda li raw f'dan il-grupp ta' tfajliet insara resqithom lejn mulej, lejn il-fidi, u kienu lesti jitilqu pajjiżhom biex ma jitilfux il-Ġesu. Kemm għandna x'nitgħallmu minn dan il-Vanġelu li jisfidana biex ma ninħlewx fl-affarijiet iż-żgħar li jfixkluna fl-għaqda ta' bejnietna. Imma nifhmu li dak kollu li nagħmlu biex inħobbu lil xulxin, biex naħfru lil xulxin. Il-mulej jużah biex jattira nies lejn qalbu. U milux il-Papa talab din it-talba, aħna niċċelebraw propju dawn il-ġranet li wassuna lejn Pentekoste nitolbu dan id-don kbir tal-Ispirtu Qaddis tal-mulej. Id-don tal-għaqda ta' bejnietna li l-Knisja minkejja l-istorja ta' swit il-qalb, ta' firdiet u ta' violenzi u ta' qtil li bihom farrakna il-ġisem ta' Ġesu. Il-Knisja tingħata dan id-don li tkun sinjal ta' għaqda. Ejja nresqu t-talb tagħna llum b'mod speċjali nixtieq nitolbu għall-istudenti li min għandu l-eżamijiet, min għandu assignments, min qed jipprepara l-eżamijiet wara s-sajf. Nitolbu anke għall-istudenti li forsi qed isibuha diffiċli ikomplu jistudju tagħhom online mingħajr kuntatt ma' sħabhom mat-teachers. Nitolbu wkoll għat-teachers tagħhom għall-professuri fl-universitajiet tagħna għal dawk kollha li huma impenjati fil-qasam tat-tagħlim biex il-mulej
jagħtihom dak kollu li għandu bżonn mod speċjali d-dawl, is-sens ta' kalma u anke il-faraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin mu momenti ta' ansjetà b'mod speċjali, dawk li għaddejjin mu momenti ta' diffikultà fis-saħħa mentali, biex int mulej permezz tal-Ispirtu Quddies tiegħek tkun għalihom għajnuna, paċi, sliem u faraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għal-Mediterran li huwa l-baħar li jgħaqqad tant pajjiżi biex ma jibqax ikun ċimiterji tal-aħwa fil-bżonn imma jkun baħar ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina l-insara biex nifmu ir-responsabilità li għandna li naħdmu għall-għaqda ta' bejnietna u li ma naqtow qalbna qatt minkejja d-diffikultajiet għax inti urejtna biċ-ċar x'inhi r-rieda tiegħek għalina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nafdaw it-talb kollu tagħna f'idej l-interċessjoni qawwija ta' Sittna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tjiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, fost il-ħaġib tal-anġli tela fl-ola tas-smewwiet, bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċiti. U tela, mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll għad immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerred ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti.
Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli ta' smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzo Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Ingħata lilek Alla missi li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobbsna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu għal-nina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għart lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni
miħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifhem. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaqq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex il-misteri Quddiesa li rċivejna jagħtuna l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema u ġedduna bis-sem li nieħdu fihom ħalli jkun jistoqilna niksbu d-doni tal-Ispirtu Quddies tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbierku l-mulej. Irroddu ħajl
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju għall-morda kollha tagħna, għall-awtoritajiet tas-saħħa, għal daw kollha li qegħdin jieħdu ħsieb il-morda fl-isptarijiet, fir-residenzi, fl-istituzzjonijiet kollha ta' kura. U niftakru b'mod speċjali f'dawk li qegħdin fil-qasam ta' dan is-servizz residenzjali li jieħdu ħsieb l-anzjani u tant persuni oħra vulnerabbli. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġġib issa ħbisna mid-dejn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġġib issa ħbisna mid-dejn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-Għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħesna mid-denji. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikfu nolfqu f'dan għall-wid ta' dmuħ. Mela Avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Orina wara dana trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib li ħlisna mid-denji. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal tagħna, Missier eternalla,
Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-Grazzja Talla, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta maħalla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. guarda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minnar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. O Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk li nisqarruhom Alla li nkunu mejjuni mit-talb tagħha bl-istess Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Omm Alla Marja Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. It-talba ta' Rużarju li bdiet biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb illi ser jiġi mtenni il-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk illi ma setgħux ikunu magħna filgħodu. Ninformakom li nhar il-Ħadd li ġej solennità ta' Pentekoste, Monsignor Arċisqof ser jiċċelebra Quddiesa bil-Malti fid-9:30 ta' filgħodu u Quddiesa bl-Ingliż fis-6:30 ta' filgħaxija mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Mellieħa. Grazzi tal-li kontu magħna u nsellmilkom.